Hemm bżonn titjib fil-liġijiet u s-servizzi pubbliċi, iżda b'mod speċjali bidla fil-kultura sabiex in-nisa ikunu stmati daqs l-irġiel. Kienet din is-sejħa li saret is-sibt filgħodu quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana waqt dimostrazzjoni bit-tema Għajjejna u xbajna. Dimostrazzjoni li matula dawk preżenti talbu għall-iktar għarfien tal-Pulizija fejn jitlu il-femiċidi. Dan wara l-każ xokkanti tal-qtil u stupru ta' Pawlina Dembska. Matul id-dimostrazzjoni organizzata minn 14 il-laqda kienet espressa r-rabja l frustrazzjoni lejn is-sistema patriarkali li l-aħħar manifestazzjoni qawwija u riċenti tagħha kienet mill-Korp tal-Pulizija ta' Malta. Din il-protesta saret ftit jiem wara l-attentat ta' qtil ta' mara oħra b'daqqiet ta' arma bil-pont ta' Fdara stess ġewwa Ħażabbar. Waqt dimostrazzjoni l-laqdiet irriferew għall-istqarrija tal-Pulizija meqjusa bħala insensittiva u xejn infurmata biex fi klierhom ippruvaw jiġġustifikaw li l-każ ta' Dembska ma kienx femiċidju hekk kif l-allegat aggressur kien attakka żewġ tirġiel qabel. Madankollu huma saħħu li dan ma jfissirx li d-delitt mhuwiex marbut mal-ġeneru. Intqal kif in-nisa spiċċaw jibżgħu joħorġu fit-toroq weħidhom jew joħorġu kif tinżel ix-xemx minħabba l-inċertezzi u l-biża' li jiġu fastidjati. Huma talbu biex l-awtoritajiet f'pajjiżna jieħdu l-każ ta' Dembska u ħafna vittmi oħrajn bis-serjetà biex ma nerġgħux naraw sitwazzjonijiet simili. U biex il-kultura tinbidel huwa importanti li t-tfal sa minn età żgħira jingħataw edukazzjoni dwar ir-rispett lejn kull individwu. Dan hekk kif wieħed qatt m'għandu jqis l-inugwaljanza bħala n-norma u l-fastidju sesswali bħala ċajta. Dawk preżenti għal din id-dimostrazzjoni saħħu li kull persuna li tkun f'relazzjoni għandha titratta lil persuna l-oħra b'rispett, ugwaljanza u kunsens.